Laqdi teatrali għandhom li nigwida meta jiġu biex jażlu teatru għal produzzjoni tagħhom. Dan wara li tnida l-katalgu bl-isem spazji teatrali li fih dettali ta' 78 teatru imxerdin f'lokalitajiet differenti ġewwa pajjiżna. Dan il-katalgu kummissjonat mill-Arts Council Malta u publikat mill-Fondazzjoni Valletta 2018. Jason Mikallef, Chairman tal-Fondazzjoni, saħaf fuq l-importanza li l-VAT ma tħallix frott temporanju bis tul is-sena li ġejja, iżda li tħalli legat, legat marbut ma' wedda ta' kultura ċessibli. Al-fatana ta' kultura ċessibli għal-kurħat ċit-fisser. Illi inti taf, illi fil-spazju teatrali d darti għek, inti tista' tella l play tista' tella l-attivita' kulturali li qabel kontasib, li tista' tella biz postijiet sinonimi ma' teatru, naturalment il-belt, il-furjanofti t-spazji teatrali uħrajna. Bek permetz ta' dan il-katalgu li għu għacessibli missi ta' vallet 2018, produzzjonijiet artistiċi f'pajizna se kunu jistaw jittellaw f'bosta teatri mxerdin f'pajjiżna u ma jibqawx biss fit teatri biswit il-Belt Kapitali. Tkellimna ma' ċermen Ezekutif tal-Malta Arts Council Albert Marshall li spiegalna aktar fuq kif dan il-katalgu se joffri assistenza l-innis fil-qasam ta' teatru. missa għandhom punt ta' referenza. Għandhom l-aktib li mhux biss jagħtihom ħil tal-lokal fejn wieħed jista' negozja spazju għax eżisti, imma wkoll għandu tarif tekniku dwar dak is-sit Il-Ministru għall-Kulturo in Bonici der sodisfat bit ta' proġett kulturali jħor li twet ta' b saħa li anke fil-qasam kulturali fl-ħar erba snin kenem sensila ta' f-farijiet li twet u għall-ewel darba, first sejħilomu għa fakkar kif Nediet teatru Malta li għandalan li teatru jina taktar prominenza u jitqis b'mod aktar professjonali. Tur teatru tazza te inizjati oħra li setkun tkun etwassal għal turs ta' produzzjonijiet f'teatri differenti f'pajizna bejn april u l-ulju li ġej u li għall darba setkun tkun u kolli ċelebrata World Theatre Day.